Ma naħsibx li korrett meta jingħad li dawn l-emendi qed isiru biex jiġi mħares il-valur assolut tal-ugwaljanza. Fil-fatt l-emendi qegħdin joħolqu diżugwaljanza bejn l-adulti u ċkejknin, l-embrijuni. Qed joħolqu diżugwaljanza bejn min jiflaħ u minu dajjef, bejn min jiddeċidja l ħadd ieħor u min ma jistax jiddeċidja lih innifsu, bejn min għandu l-mezzi u min m'għandux. Filwaqt li l-emendi jirrikonoxxu l-jeddijiet tal-adult, fl-istess nifs qed jirfsu d-drittijiet tal-embrijun. Din isilta mill-artiklu tal-isqof Mario Grech li qed jidher illum fil-ġurnal In-Nazzjon. F'dan l-artiklu mingħajr ma jidħol fl-aspett morali tal-kwistjoni, l-isqof Grech jagħmel referenza għal każ li seħħ f'Novembru li għadda f'Tennessee l-Amerika, fejn tifla ingħatat l-isem ta' Emma tnislet madwar 25 sena ilu u bħala embrijun tqiegħdet fil-friża fejn baqgħet tistenna sakemm is-sena l-oħra kien hemm koppja żagħżugħa li aċċettaw li adottaw lil din il-persuna li spiċċat twildet qabel omma li kellha 24 sena. L-isqof Grech jgħid li hemm min jiddeskrivi dan il-każ bħala miraklu tax-xjenza, imma hemm min issostni li din hi manipulazzjoni tal-bniedem. U l-każ fejn ix-xjenza qed tħawwat il-proċess tan-natura umana u jagħmel ukoll xi mistoqsijiet min ta' dritt li tobba biex lil-lema iżommuha maqfula fi friġġ għal 25 sena. Għaliex sħaba l-embrijuni l-oħra tqiegħdu fil-ġuf ta' ommhom u meslila li tibqa' tistenna barra. Bliema dritt Emma ġiet imċaħda li tkun taf u tibni relazzjoni mal-ġenituri naturali tagħha. Min tas-seta lis-soċjetà li toftom lil-lema mill-aħwa naturali tagħha. Għaliex is-soċjetà għażlet li tissodisfa l-hekk imsejħa drittijiet tal-ġenituri naturali u tal-koppja adottiva u mhux id-drittijiet ta' Emma minkejja li għadha fi stat ta' embrijun. X'garanzija tagħti xjenza li żmien li Emma għamlet iffriżata u għalhekk miżmuma milli tikber mhuwiex se jkun ta' detriment għall-iżvilupp fiżiku, emozjonali u psikiku ta' Emma. Kieku ma sabitx lil din il-koppja li adottata, kienet tintrema? U tassew rispett lejn id-dinjità umana meta xi ħadd jiddeċiedi li jaqflek fl-ixrix kun żgħir u jissospendi l-proċess li tiżviluppa. Dawn huma ftit mill-mistoqsijiet li jiġuk f'moħħok meta tiżen ftit it-tibdil li qed jiġi propost dwar l-att li emenda l-protezzjoni tal-embrijuni. Meta llum fis-soċjetà saret tant konxja mill-kruwa tad-diskriminazzjoni, dawn l-emendi qed joħolqu diskriminazzjoni istituzzjonalizzata, qal l-isqof Mario Grech.